Hemm 6 proposti li huma shortlisted brabta mal-ħabb marittimu fis-sit tal-ex shipbuilding fil-Marsa. Ħabbar dan il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona meta kien qiegħed jieħu sehem fil-programm Sibt il-punt fuq One. Ix-xogħol brabta ma' dan il-proġett ilu għaddej minn Mejju tas-sena l-oħra u issa jidher li qed joqrob lejn it-tmiem. Xhur ilu kien hemm 28 kumpanija jew konsorzju li esprimew interess li jwettqu xi proġett f'dan is-sit. Eventwalment kienu mħeġġa jiġbru d-dokumenti meħtieġa u nataw sal-10 ta' Lulju biex iħejju l-proġett tagħhom għaż-żona. Żona li minn waħda li ntelqet għandha tinbidel f'waħda ta' eċċellenza. Issa hemm 6 kumpaniji li daħlu għal proċess aħħari u l-unit ta' privatizzazzjoni mistenna jibda l-analiżi tiegħu. Ser isiru evalwazzjonijiet fuq rapporti li ħajjiġu sottomessi minn kumitat finanzjarju u kumitat tekniku. Lan tal-Gvern u li sal-aħħar tas-sena ikun hemm deċiżjonijiet ċari fejn ikun ser il-proġett. Ikkonferma dan il-Ministru Cardona nnifsu. Jiena qed nara illi sa wara s-sajf inkunu f'sitwazzjoni li nħabbru dan il-proġett biex lejn il-budget li jmiss il-Prim Ministru jkun f'pożizzjoni wkoll illi jagħti direzzjoni politika fuq dan il-proġett. Huwa proġett interessanti ħafna.